Fl-aħħar jiem rajna reazzjonijiet varji dwar il-miżuri li ħarġu mill-budget tas-sena d-dieħla. Ħafna qdiet unions u korpi kostitwiti ħarġu jikkritikaw b'mod speċjali n-nuqqas ta' viżjoni fis-settur tal-edukazzjoni. Sentiment li nħassew anke fons l-istudenti li attendu l-Università ta' Malta. Fil-budget ħarġu n-numru ta' miżuri fosthom anke dawk li jaffettwaw l-istudenti. Iżda dal-miżuri kienu biżejjed ħajkun qed jagħti qisu żieda ta' €1 ftit iktar minn €1 fil-ġimgħa dan biżejjed għalik. €1 fil-ġimgħa. Le ma naħsibx imma u li ju. Ma jaħsbux in ġenerali l-affarijiet li ħajaffettwawna iktar minn li €1 fil-ġimgħa taf kif? Għal-kors li għad fih jiena ma naħsibx li huwa suffiċjenti le. Naħseb li għandna bżonn iktar għajnuna ġifieri anke l-expenses. Fija jom minnajra xorta jkun il-bqaw mor naħdmu għalla volja full-time student, ovvjament titlaħħaq bej part-time xogħol ukoll, nimmaġina mhux jiena biss. Hemm ħafna bħali. €1 se nagħmel bija. Naf. Ma ħsibx biżejjed. U li lim mill-istituzzjonijiet edukattivi fuqhom kull student jibqa' jiddomina n-nuqqas ta' effiċjenza fit-trasport pubbliku, il-problema enormi ta' traffiku u anke żieda esaġerata fil-popolazzjoni, aspetti li ġew minsija jew riċiklati mis-snin passati. Hemm xi affarijiet oħra li forsi jaffettwawk mhux biss bħala student imma ovvjament bħala Maltija. Ifhem, għandna ħafna ħaddiema barranin bħalissa u naħseb għandha impatt negattiv fuqna. Naħseb it-trasport pubbliku ma kienx tipo ma natax l-importanza li kienet jeħtieġ, speċjalment bit-traffiku kollu li qed naraw fit-toroq tagħna. Kulħadd skomdu jgħidha però bil-barranin, ġifieri in terms of xogħol, of education, affarijiet fi sptar. Xi drabi pereżempju transport ma jaħdimx ikollok tieħu taxi għall-iskola eżempju, €10 fil-għodu tħossa lura €1. Din jeddum seklu biex tasal x'imkien. Ġastax bl-ammont ta' karozzi li hawn fit-toroq possibbli li tasal fil-ħin anke jekk tal-linja tiġilek fil-ħin. Ma dik problema tal-overpopulation, so. Qed nibża li qed juża l-budget biex jirbaħ ftit voti l-ewwel hemm jonfoq il-flus nikbru d-dejn u hekk. Kristin Mamo għal Net News mill-Università.